Il-persuni b'diżabilità se jibbenefikaw minn 3 livelli ta' ħlasijiet skont id-diżabilità tagħhom. Dan spjegatu s-Segretarju Parlamentari Justin Caruana waqt żjara fiċ-ċentru ta' matul il-Jum tal-Imtarfa, fejn hawnhekk spjegat miżuri li jikkonċernaw persuni b'diżabilità li tħabbru fil-budget nhar it-tnejn li għadda. Caruana spjegat kif il-Gvern ħaseb biex jistabbilixxi 3 livelli ta' ħlasijiet lil persuni b'diżabilità. Bl-ewwel livell jinvolvi persuni li assolutament ma jistgħux jaħdmu u li se jirċievu l-ogħla rata ta' benefiċċju li gradwalment tiżdied biex tirrifletti l-paga minima nazzjonali. It-tieni livell se jirrifletti l-benefiċċji li diġà jingħataw illum, iżda bil-mod se jkunu qed igawdu minnu persuni diżabbli li jirnexxielhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol. It-tielet livell se jkun qed jiġbor fih diżabiltajiet li s'issa qatt ma kienu koperti bil-liġi u allura persuni bihom ma kinux intitolati għal benefiċċju. B'mod partikolari persuni li għandhom riġel jew drieħ nieqes li sal-lum ma kinux meqjusa bħala persuni b'diżabilità. Miżura oħra li semmit Caruana hija dik li l-karta roża se tibda tingħata għal sena flok 3 xhur biss u l-istudenti b'xi diżabilità se jkunu awtomatikament eliġibbli għal għotja supplementari, speċjalment f'każi fejn ġenitur ikollu bżonn jieqaf jaħdem biex jieħu ħsieb lill-persuna. Però mbagħad ovvjament proġetti u servizzi oħrajn ġodda bħal €1,000,000 illi qed nivvutaw għall-iskema ta' assistenza personali, ċentru ġdid fin-nofs ta' Malta, proġett infrastrutturali ta' djar żgħar fil-komunità fejn diġà lestejna 3 u qegħdin fil-proċess li lestu 2 oħra, kif ukoll anke l-immodernizzar ta' diversi servizzi oħrajn kemm dawk eżistenti u anke flus ġodda, budgets ġodda għal servizzi ġodda biex inkunu nistgħu nindirizzaw il-bżonnijiet tal-persuni b'diżabilità u tal-familji tagħhom.